Meta fil-qorti kompla jinstema l-ġuri ta' Alingalja mixri bil-qtil ta' Twani Borċ magħruf bħala Albona kien imiss li jixet il-Brigadier Morris Kalleja. Fi xhieda tiegħu Kalleja qal li l-vittma spara żewġ tiri pistola u mbagħad ikkarga manwalment għaliex it-tielet tir ma ħax. Dan ġara eżatt qabel ma Albona ġie wiċċ imwiċċ mal-akkużat fejn dan tal-aħħar fajjar daqtejn ta' sikkina. Fl-awla l-Brigadier Kalleja wera l-arma li ntużat mill-bona qabel l-aħħar ftit sekondi ta' ħajtu. L-espert fl-isplussiv spjega kif fuq ix-xena tar-reat instabu żewġ tiskrata ġvojta u balla oħra live. Din it-tip ta' balla live hija meqjusa bħala balla fatali u kapaċi toqtol bniedem. Mistoqsim il-prosekuzzjoni jekk bl-arma li kellu l-bona kienx kapaċi li jolqot lil akkużat minn distanza ta' madwar 15-il metru, Kalleja sostna li dan jiddependi ħafna mill-persuna li kien qed juża l-arma. Sa dan it-tant id-difiża oġġezzjonat li l-prosekuzzjoni turi lil ġurati ritratti makabri tal-awtopsja. Min-naħa tiegħu l-imħallef Antonio Mizzi sostna li se jiċċensura xi ritratti għaliex fi kliemu anka fil-mewt hemm id-dinjità. Intant fil-qorti beda jinstema l-każ tal-ispettur Jason Francis Sultana mixli b'tixħim. Quddiem il-Maġistrat Anthony Vella instema kif Karim Busuttil u Kevin Attard riedu jmorru jgħixu f'appartament fil-Gżira. Jirriżulta li fl-appartament imsemmi kien hemm koppja oħra tgħix, iżda dawn spiċċaw il-ħabs wara li l-istess spettur akkużat kien investiga lil din il-koppja fuq prostituzzjoni. Wara li l-appartament ġie vakanti, l-ispettur kien informa lil Karim Busuttil u Kevin Attard biex imorru jkellmuh fl-uffiċċju tiegħu. Skont ix-xhieda li tat din il-koppja mal-pulizija huma ntalbu jħallsu s-somma ta' 4,000 euro lill-ispettur. Dan tax-xogħol li kien għamelu biex il-post li kienu se joqdu fih ġie vakanti. Fil-bidu tas-seduta, l-avukat Edward Gatt li qed jidher għal Busuttil u Attard spjega kif il-klijenti tiegħu mhux mistennija jiġdu għaliex mistennija jinħarġu akkużi fil-konfront tagħhom.